F'dawn l-aħħar ġimgħat kif pajjiżna ddiskuta l-eutanasja volontarja assistita, numru ta' persuni xerdu diversi kummenti b'informazzjoni żbaljata. Fost oħrajn qalu li Malta għandha 10% biss tal-mediċini għal kura paljattiva rakkomandati mill-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa il-WHO li huma disponibbli f'Malta. B'dawn huma mediċini li jgħinu lin-nies li qegħdin fl-aħħar stadji ta' ħajjithom. Fact check fil-ħarġa tas-Sunday Times of Malta gidbet dawn l-allegazzjonijiet qarrieqa. F'dan l-artiklu ntqal li l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa jirrakkomanda 22 mediċina ewlenija għal kura paljattiva. B'dawn kollha huma disponibbli f'pajjiżna. 21 minn dawn huma diġà fuq il-formularju tal-Gvern, jiġifieri aċċessibbli b'xejn għal dawk li jeħtieġuhom. Il-mediċina l-oħra hija wkoll disponibbli iżda fl-isptar biss. Il-problema mhux li m'hawnx mediċini, iżda li xi nies qed jitfgħu dawl ħażin biex joħolqu paniku fuq dan is-settur. Dwar dan ikkummentat is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riformi Rebecca Buttigieg fejn innutat li din il-manuvra ma twassal għal xejn, għajr illi qajjem dubju bla bżonn fost il-poplu Malti u Awċi. Il-Kummissjoni Ewropea stess qalet li Malta is hailed as excellent care fil-kura tal-kanċer. Iżda mbagħad kien hemm min li prova jagħti din l-impressjoni li pereżempju aħna qed nippruvaw nipproponu l-eutanasja volontarja assistita biex nifrankaw xi flus. Gidba totali u min qala bir-rispett kollu lejh żgur li m'għandux il-kredenzjali la morali u laqqas finanzjarji tax meta kellu pożizzjoni awtoritarja f'dan il-pajjiż u kien in charge mill-finanzi tal-pajjiż għata 40 miljun euro mis-saħħa u mill-edukazzjoni.